Il-farsa tal-awtorità tal-ippjanar li tipproteġi l-bini storiku waqt li titfinhom taħt diversi sulari ta' żvilupp modern qed tinbidel fi traċedja. Stqar dan il-President Eżekuttiv ta' din l-Art Ħelwa Elik Sorpjano f'opinjoni li ġiet ippubblikata fil-ġurnal Times of Malta. Il-Perit Sorpjano stqar li l-kunċett żbaljat ta' kif qed jiġu protetti binjiet b'valur storiku ġie kritikat diversi drabi minn din l-Art Ħelwa u waqtiet oħrajn. Semma fost l-oħrajn dak li ddeskriva bħala l-fjask fil-bajja ta' Spinola fejn wieħed jesperjenza l-applikazzjoni estrema tal-liġijiet assurdi li jservu biex jikkonfermaw l-assurdità tagħhom stess. Il-perit li bħalissa hu inkarigat mix-xogħlijiet huwa korrett meta jgħid li dak kollu li qed iseħħ huwa skont dokumenti approvati disponibbli pubblikament. Madankollu meta wieħed janalizza wieħed jifhem kif verament taħdem is-sistema. Sorpjano tkellem kif kas minnhom il-perit irrakkomanda li l-applikazzjoni tkun irrifjutata iżda mingħajr ebda spjegazzjoni l-applikazzjoni ġiet approvata xorta waħda. Huwa stqar kif lokalitajiet bħal Pjetà, il-Ħamrun, Taslima, San Ġiljan u postijiet oħra qed isiru proġetti tal-mistħija. F'eżempju minnhom dar storika ġiet approvata kollha twaqqih. L-awtoritajiet tal-wirt madankollu jinsistu li n-niċċa tal-ġebel tiġi preservata u mqiegħda fil-faċċata l-ġdida. Ir-riżultat ta' din il-farsa huwa madwarna jgħid Elik Sorpjano. Nistgħu naraw il-konsegwenza tal-liġijiet folots imħeġġa mill-awtoritajiet imħeġġa minn spekulaturi li serqu lil Malta mill-wirt arkitettoniku tagħha, kemm dak tal-passat kif ukoll dak kontemporanju. Din hija talba tagħna waqfu din il-farsa li ħakmet l-awtorità tal-ippjanar saħaq il-President ta' din l-Art Ħelwa.